Il-programm Summer on the Move se jibda mit-13 ta' Lulju bħalma kien ippjanat, kif mill-ewwel ta' Lulju se jibda jsir it-taħriġ komplut għad-dixxiplini sportivi meqjusa bħala contact sport. U mill-15 ta' Lulju jibdew isiru l-kompetizzjonijiet għall-istess dixxiplini sportivi. Dan tħabbar mis-Segretarju Parlamentari għall-Isport Clifton Grima waqt konferenza stampa dwar it-tneħħija ta' aktar miżuri brabta mal-isport. Il-kap eżekuttiv ta' SportMalta Mark Kutajjar sostna li ħidmet l-organizzazzjoni komplet b'ritmu maġġel waqt iż-żmien tal-pandemija biex tadatta għas-sitwazzjoni. Bida xejn ħajrġa' jibda kif dejjem kien pjanat fit-13 ta' Lulju, se jkun hemm restrizzjonijiet, però l-vantaġġ tagħha hija li l-faċilitajiet tagħna ġa bdew jagħmlu daw it-tip ta' restrizzjonijiet u jagħmluhom in practice, allura ħad tkun faċli għalina li l-ewwel nieħdu ħsieb is-sigurtà tal-tfal tagħna, nieħdu ħsieb il-coaches tagħna. It-tlielaq fil-korsa taż-żwiemel se jirritornaw ukoll baxar ġirjiet bejn it-3 ta' Lulju u l-14 ta' Awwissu. Kien hawn stennija kbira u fl-aħħar mill-aħħar issa hemm data biex in-nies jerġgħu jibdew iħarġu iż-żwiemel tagħhom ħalli kam the 3rd of July kif diġà ħabbarna fil-press conference jitlaq il-kampjonat tas-sajf. Kif qed ukoll intilfu xi kompetizzjonijiet akkawża tal-pandemija ma saritx it-tazza kbira u ma sarx il-kampjonat tal-trot tas-sajf li huma żewġ avvenimenti prinċipali fil-kalendarju ta' trott lokali. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari sostna li saru diversi laqgħat mal-awtoritajiet u laqdiet sportivi sabiex jitfassal pjan ħalli l-isport jerġa' jiġi għan-normal. Xi ħaġa li tippermetti l-atleti tagħna li jilħqu l-aqwa livelli tagħhom. Wieħed ma jridx jinsellem bħala pajjiż għandna numru ta' commitments anke internazzjonali. Allura huwa importanti li fuq livell internazzjonali jkollna l-atleti tagħna li huma l-ambaxxaturi tagħna li jkollhom l-aqwa performance. Performance li tista' tiġi biss permezz ta' dan it-taħriġ u anke kompetizzjoni li tik dik l-aqwa kondizzjoni fiżika sabiex tikseb l-aqwa riżultati. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.